Nsellimlek mill-ġdid ninsabu hekk fil-lokalità ta' San Lawrenz propju l-iżgħar lokalità mill-34 lokalità f'Malta Għawdex fejn illum qed isiru l-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali. Il-post tal-votazzjoni ta' San Lawrenz jinsab propju fuq it-triq fuq il-lemin tiegħi fejn l-iskola primarja u ma nistgħux nidħlu ħabba ir-restrizzjonijiet ta' distanzi ta' 50 metru. Għal din il-lokalità un 5 postijiet kunsill ta' 5 kunsilli u għet jikkontestaw 6 kandidati, 4 fisem il-Partit Nazzjonalista u 2 fisem il-Partit Laburista. L-kandidati fil-fattu ma' dawn Joseph Michael Kauki fisem il-Partit Nazzjonalista, Anthony Formosa fisem il-Partit Nazzjonalista, Noel Formosa u Carmela Grima u kol fisem il-Partit Nazzjonalista. Il-kandidati fisem il-Partit Laburista huma Franco Bohaġar u Joseph Sultana. Għalmetilkom din hija l-iżgħar lokalità li hawn fost l-34 lokalità li fejn l-elezzjoni illum fil-fatt il-votanti reġistrati huma 804 u ma nġabrux 237 vot. Għaldaqstant il-numru ta' votanti eligibbli hawnhekk huwa ta' 567. Il-ftit li rajna hawnhekk f'din lokalità llum wara s-senar naraw l-andament huwa pjuttost kwiet ħafna ma kif għadna il-numru ta' votanti eligibbli huwa ftit ħafna huwa l-inqas wieħed fil-fatt fil-lokalitajiet konna li għandna llum għaldaqstant diffiċli wieħed iqabbel ma' lokalitajiet oħra dak li għandu x'jaqsam mal-andament. Kollox għal-issa li nallura l-istudio.